Ommi mnikta iżda mimlija tama li bina jasal. Bina bħalissa jinsab jagħmel programm ta' riabilitazzjoni fiċ-ċentru ta' San Blas fil-Caritas. Esperjenza li rrakkontat din l-omm turi li teżisti realtà qiebsa ta' nies mifnija bil-vizzju ta' droga. Iżda 22 żagħżugħ u żagħżugħa li temmew b'suċċess il-programm ta' riabilitazzjoni tal-Caritas mid-droga juri li hemm it-tama. Fil-jum tal-gradwazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ, id-direttur tal-Caritas Monsinjur Viktor Grek jgħid li l-konsum ta' droga f'pajjiżna fl-aħħar 24 sena ma naqas. Id-droga hija ferm aċċessibbli għaż-żgħażagħ u għataw mijiet ta' tfal u żgħażagħ li għadhom jużaw kull tip ta' droga. Fl-aħħar 15-il sena kien hawn 62 żagħżugħ u żagħżugħa li mietu b'overdose ta' droga. Monsinjur Grek qal li ma jemminx fil-liberalizzazzjoni ta' droga jew fid-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis jekk ma rridux li Malta ssir mekka ta' drogati. L-ikbar weġa tiegħi żied Monsinjur Grek hija li għal ħafna żgħażagħ id-droga u l-alkoħol saru għalihom parti mill-kultura tal-isfok u tal-aljenazzjoni. Id-direttur tal-Caritas semma wkoll problema fil-qorti u saħaq li d-domin qed jifni l-persuni li wara li jkunu temmew il-programm tal-Caritas uħud minnhom ma jkunux jistgħu jibnu futur għaliex ikunu għadhom qed jistennew sentenza mill-qorti. Ġustizzja fil-fema tiegħi trid issir fi żmien raġonevoli u trid tkun aċċessibbli. Inkella ma nafx ix-ġustizzja hi. Id-direttur tal-Caritas qal li fatt pożittiv huwa li żgħażagħ qegħdin ifittxu aktar l-għajnuna dan kif is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 5% fin-numru ta' klijenti fil-programmi tal-Caritas. Appella biex tintwera iktar kompassjoni lejn iż-żgħażagħ li jkunu jridu joħorġu mill-qabda ta' droga. Monsinjur Grek għala billi saħaq fuq ħtieġa li fil-familji u fl-iskejjel titnissel kultura favur il-ħajja. Jiena nemmen illi ħafna żgħażagħ mhumiex ħżiena iżda mhumiex jarfu biżżejjed it-tajjeb, is-sewwa u s-sabiħ tal-ħajja.